Is-sindku tas-Siġġiewi Dominic Grech ivvota darbtejn kontra mozzjoni li ressqu l-Kunsilliera tal-Partit Nazzjonalista biex ikunu inklużi fi skeda ħalli l-Kunsilliera jiltaqgħu ma' residenti. Il-mozzjoni tresqet mill-Minority Leader tas-Siġġiewi Alessia Bsajla Żammit u ġiet issekondata mill-Kunsilliera Nazzjonalisti Julian Borg u Francine Farrugia. Il-mozzjoni tresqet mill-Kunsilliera Nazzjonalisti wara li s-Sindku Laburista kien ippubblika skeda fuq il-medja soċjali biex kunsillieri jiltaqgħu ma' residenti u ħalla l-kollox barra lill-Kunsilliera Nazzjonalisti. Għas-Sindku tas-Siġġiewi din l-iskeda għalkemm b'riżorsi tal-Kunsill Lokali kienet miftuħa biss għall-Kunsillieri Laburisti. Mossa l-immedjatament ġabet il-kundanna tal-Kunsillieri Nazzjonalista li resqu f'diversi laqat din il-materja d-diskussjoni u talbu li tittieħed deċiżjoni. Ftit ġimgħat ilu meta ġiet diskussa l-mozzjoni mresqa minn Alessia Bsajla Żammit, Julian Borg u Francine Farrugia, is-Sindku Laburista u l-Kunsillieri Laburisti vvutaw kontra, anke jekk dawn il-laqat m'għandhomx ikunu partiġjani. Minħabba li l-Kunsillier Laburista kien assenti waqt il-vot tal-mozzjoni, is-Sindku Dominic Grech kellu jieħu casting vote u għalhekk ivvota darbtejn biex kunsillieri tal-Partit Nazzjonalista jitħallew barra mill-iskeda tal-Kunsill Lokali. Dan l-istazzjon tkellem mal-Minority Leader fil-Kunsill Lokali, Alessia Bsajla Żammit, li qalet li din il-mossa mis-Sindku hija waħda li ġġib firda u intenzjonata li twassal biex il-Kunsill Lokali jintuża mit-tmexxija Laburista b'mod partiġjan. Hija fakret li l-binja tal-Kunsill Lokali hija binja tal-komunità, imma s-Sindku Laburista Dominic Grech għadu jaħseb li għandha każin tal-Partit Laburista. Appellat lil kunsilliera Laburisti biex jifqu jagħmlu dawn il-mossi partiġani u jifhmu li l-Kunsill Lokali għandu jservi lil kulħadd indaqs u jservi l-komunità kollha.